Mill-ġdid inċident serju fuq sit ta' kostruzzjoni illi seta' kellu konsegwenzi fermar. Eżatt, xahar wara li tfajla Franċiża weġġet mod gravi meta waqa' pipe ta' scaffolding f'sit ta' kostruzzjoni fi Gżira, l-erba' filgħodu Knatan tal-Ġebel waqgħu minn qoli f'inċident illi seħħ fi triq San Ġwan f'Ħararawr. Dak il-ħin fil-bini kien hemm xi bennejja qegħdin jagħmlu xogħol ta' kostruzzjoni. Jirriżulta li waqt li kien għaddej ix-xogħol f'din id-dar, erba' knatan inġibdu minn wajer bil-konsegwenza li waqgħu fuq karozza Citroen Exara li kienet ipparkjata quddiem d-dar. Sit il-karozza li joqgħod ftit il fuq minn fejn seħħ l-inċident jinsab imsiefer u fuq il-post marru il-ġenituri tiegħu. Persuni li tkellmu ma' One News u li jqogħdu fil-viċinanza qalu li mnalla spiċċat l-iskola għal żguri li kien iweġġa' xi ħadd peress li il-post fejn seħħ l-inċident jinsab faċċata tal-iskola fejn is-soltu jkun hemm tfal u ġenituri. Intant meta seħħ l-inċident tal-Gżira fl-4 ta' Ġunju li għadda, il-kelliem ewlieni laburista Charles Boħaġer kien ħeġġeġ lill-Gvern sabiex jassigura li jkunu infurzati r-regolamenti fuq siti ta' kostruzzjoni bilan illi inċidenti simili ma jirrepetux ruhom.